Il-Ministru għall-Inklużjoni Ġolja Farrugia ħabbret 3 proġetti ġodda b'risq persuni b'diżabilità fosthom l-ewwel ħabb inklusiv tal-ewwel xorta tiegħu f'pajjiżna. Matul żjara fiċ-ċentru ta' matul il-jum tal-Aġenzija Support fl-Imtarfa, il-Ministru Farrugia spjegat li dawn it-3 proġetti jaħseb għalihom il-budget li b'kollox jalloka 69 miljun euro. Dan jirrifletti żieda ta' 9.3 miljun euro fuq l-allokazzjoni finanzjarja tas-sena kurrenti. L-investiment ta' 69 miljun euro li se jkun qed jagħmel il-Gvern Malti matul is-sena d-dieħla huwa l-akbar investiment li qatt sar fis-settur tad-diżabilità. Żieda ta' 9.3 miljun euro fuq is-sena kurrenti illi parti sostanzjali minn dawn se jkunu qegħdin imorru mhux biss fuq servizzi għal persuni b'diżabilità imma wkoll servizzi anċellari. Il-ħabb li se jsir fir-Rabat għandu lan li joħloq spazju mhux biss għal persuni b'diżabilità iżda għal komunità rabtija kollha minn żgħażagħ għal anzjani u għal qdiet volontarji rabtin. Din se tkun faċilità li tipprovdi l-opportunità li jsiru attivitajiet flimkien. Se jkunu qed jaħdmu fuq l-Aġenzija Support u l-Kunsill Lokali tal-lokalità. Proġett ieħor meqjus kruċjali huwa dak tal-kostruzzjoni ta' ċentru ġdid ta' rispajt f'Ħaddingli. Dan hu maħsub u ddiżinjat għal żgħażagħ u minuri b'diżabilità huwa mistenni li jitlesta fl-aħħar kwart tas-sena 2026. It-tielet proġett huwa proġett pilota għal servizzi ta' trasport aktar aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Għal dan il-għan se tissaħħaħ l-iskema magħrufa bħala Empowerment Scheme li tipprovdi appoġġ finanzjarju lil persuni b'diżabilità biex ikunu jistgħu jixtru tagħmir speċjalizzat u li jippermettilhom ukoll jgħixu ħajja aktar indipendenti f'darhom. Is-servizz se jkun essiż ukoll għal persuni kollha f'Malta u Għawdex li huma f'siġġu tar-roti, inkluż anzjani u persuni b'diżabilità intellettwali li ma jistgħux jużaw trasport pubbliku. Waqt iż-żjara indirizzat ukoll iż-żiediet fl-assistenzja għal persuni b'diżabilità u carers fosthom dik iż-żieda ta' 6 € fil-ġimgħa għall-assistenza miżjuda għal diżabilità severa u ż-żieda ta' 4.66 € fil-ġimgħa għall-allowance tal-carers. Ħabbret li mis-sena li ġejja se jiddaħħal ir-raba' livell permezz ta' dħul għal benefiċċju għal diżabilità brata ta' 75% tal-assistenza għal diżabilità. Investimenti ieħor fil-qasam ta' diżabilità li trattat il-Ministru Farrugia huwa dak ta' miljun euro biex l-Għaqda Volontarja Special Olympics Malta tkompli toffri aktar servizzi kemm fuq livell sportiv kif ukoll fl-iżvilupp tal-atleti b'diżabilità intellettwali.